Fil-ftuħ tat-tielet edizzjoni tal-Expo għas-Servizz Pubbliku fl-MFCC f'Taqali bit-tema iż-żgħażagħ il-futur tagħhom fis-servizz pubbliku. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar investiment ġdid ta' 4 miljun euro f'odda speċjalizzata tal-intelligenza artifiċjali tal-Microsoft Copilot li se tibda tkun disponibbli għall-uffiċjali pubbliċi fuq il-laptops tagħhom stess. Fuq medda ta' sentejn din l-odda ġdida ta' intelligenza artifiċjali se tkun disponibbli għal 8,000 ħaddiem tas-servizz pubbliku. Apparti dan mbagħad se nkunu qed naraw illi l-uffiċjali pubbliċi jingħataw aċċess għal ċentru ta' eċċellenza li se jkun operat mill-Microsoft. Dan se jwassal għall-għarfien u taħriġ kollu li hemm bżonn biex intom ukoll tkunu fl-aqwa pożizzjoni biex nieħdu sehem f'din it-tellieqa ġdida ma' pajjiżi oħra. U nemmen illi min se jirnexxielu jkun fuq ta' quddiem mill-bidu se jkun dak il-pajjiż illi eventwalment jirnexxielu jirbaħ din it-tellieqa. Matul id-diskors tal-ftuħ il-Prim Ministru kompla lis-servizz pubbliku u l-mutura l-implementazzjoni ta' ħafna riformi li jagħmel u għad irid jagħmel il-Gvern fi żmien li ġej. Filwaqt li faħar il-ħidma sewja tal-uffiċjali pubbliċi Dr. Abela qal li l-ħaddiema tas-servizz pubbliku huma kruċjali biex jintlaħqu livelli ġodda u l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ u tal-Maltin u l-Awċin kollha. Aħna se nkunu warajkom biex niddefendukom f'kull deċiżjoni li tieħdu. U nerġa' nwedkom li dik il-leġiżlazzjoni li kont wedkom ftit ta' xhur ilu sa ftit ġimgħat oħra tkun parti mill-qafas leġislattiv ta' pajjiżna biex tagħtikom il-protezzjoni meħtieġa u s-serħan il-moħħ biex tkunu tistgħu twettqu x-xogħol kollu tagħkom. Ftakru li intom il-qalb u intom il-mutur ta' dan il-pajjiż. U fakkar kif lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet ġie ffirmat ftehim kollettiv b'saħħtu li tal-aqwa kundizzjonijiet u żidiet fil-pagi li 33,000 ħaddiem taċ-ċivil li qed joffru servizz ta' eċċellenza favur il-poplu tagħna. Sa dan it-tant il-kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana qal għal diversi snin l-amministrazzjoni pubblika f'pajjiżna rebħet l-aqwa u l-ewwel postijiet fit-tellieqa diġitali. U qal li ksibna l-aqwa servizzi online u l-aqwa kunċetti ta' e-government fl-Ewropa. Riżultati eċċellenti miksuba sena wara sena biex is-servizzi qed jaslu għand il-poplu Malti fl-aqwa livelli possibbli. Il-kap taċ-ċivil tenna li rnexxielna nagħmlu hekk għax Malta investit bis-saħħa kollha fit-teknoloġija b'iktar minn biljun euro. Sultana kompla li issa tħallna fera ġdida fejn kollox qed jinbidel pass maġġel fejn l-intelligenza artifiċjali qed tiddefinixxi x-xogħol ta' kif naħdmu f'dinja fejn xogħol li tradizzjonalment kien jieħu ġranet illum jista' jieħu ftit minuti. Parteċipazzjoni mill-Ministerju u s-Servizz Pubbliku kollu il-Public Service Expo Village se jkun miftuħ sena il-ħadd li ġej b'ħafna attivitajiet għall-familja kollha. Fost is-servizzi li jinsabu preżenti fl-Expo Village hemm it-tiġdid tal-Karta tal-Identità, testijiet mediċi varji, inizjattivi u tarif dwar skemi, diskussjonijiet, numru ta' simulazzjonijiet tal-isport, projections, podcasts u wirjiet. L-anaħari tal-Expo u li servi ta' vetrina għas servizzi governattivi u ta' ċansa l-interazzjoni bejn l-uffiċjali tas-servizz pubbliku u l-klijenti tiegħu li hu il-poplu Malti Wawċi.